Fuq medda ta' 7 snin se ninvestu 700 miljun euro fi spazji ħodor ġodda. B'enfasi fuq il-qalba, jiġifieri il-kor tal-irħula u tal-ibliet. Biex nagħtu pulmun aħdar liż-żoni urbani fejn ngħixu lkoll. Biex ma jkollokx bżonn li tuża l-karozza biex tasal fi spazju miftuħ. Nemmen li kull Malti għandu jkollu spazji miftuħa viċin fejn jgħix. Irridu li jkollna netwerk ta' ġonna u spazji pubbliċi fiż-żoni urbani viċin darek. Għalhekk se ninvestu 700 miljun euro biex nibnu parks ġonna, indaħlu il-kunċett ta' Urban Green Reclamation, tunnels għal traffiku bi spazji ħodor fuqhom, proġetti ta' urban greening u parkeġġi taħt l-art sa fejn possibbli. Ma' dawn se naraw li jkun hemm żoni pedonali f'kull lokal għall-anqas fit-tmiem il-ġimgħa, meta fil-waqt li matul il-ġimgħa jintużaw mit-traffiku wkoll, fil-weekend ikunu jistgħu jintużaw min-nies biss.